Pressjoni kbira fuq il-Ministru tal-Intern Byron Camilleri u fuq id-Direttur tal-ħabs Chris Sigersma wara l-istorja li ġiet żvelata fl-aħħar sigħat dwar dak li seħħ f'Monte Carmeli f'Lulju li għadda. Dan kif issa hemm żagħżugħ barrani li allegatament iddikjara li kienu illi qatel il-Jesmine Gatt illi kellu 54 sena. Kollox beda minn dik il-famuża ġurnata ta' 13 ta' Lulju meta Gatt instab mitluf minn sensieħ fadira dem fil-Forensic Unit fejn jinżammu l-priġunieri. Dakinhar Sigersma kien iddikjara li l-priġunier waqa' u ħabat rasu, daqs li kieku kien sempliċi inċident Gatt kien miet fl-isptar 3 ġimgħat wara. Minn dan il-każ laħqu għaddew 3 xhur u issa minn allegatament qatel li Jesmine Gatt ammetta mal-istaff ta' Monte Carmeli illi kienu ħati ta' dak li ġara dakinhar, b'riżultati li nibtu dubji serji jekk xi ħadd prova jaħbi dak li seħħ verament għaliex kieku ma tkellimx dan il-priġunier kieku kien jibqa' kollox mistur. F'istqarrija l-Pulizija qalu li kienu rċevew informazzjoni mill-Amministrazzjoni tal-Aġenzija tas-Servizzi Korrettivi illi żagħżugħ li kien qiegħed jinżamm fit-taqsima forensika tal-Isptar Monte Carmeli tkellem ma' uffiċjal tal-Aġenzija dwar l-involviment tiegħu fl-omiċidju. B'kollox kienu 3 l-persuni li kienu miżmuma flimkien f'din il-Kamra tal-Forensic Unit u apparti l-vittma kien hemm ukoll Vuk Milic, serb ta' 22 sena. Quddiem il-Maġistrat Nadine Lija, Milic wieġeb mhux ħati li qatel lil Gatt fl-awla u der liebes flok lawn ċelesti. Is-Serb stqarr li bħalissa qed jgħix l-imsida u jinsab qiegħed. L-avukati ta' Milic m'għamlu ebda talba l-libertà proviżorja, bis-Serb jinżamm arrestat fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Intant id-difiża qed tinsisti li l-barrani ma kellu qatt jitħalla jammetti ħtija mal-pulizija meta ma kienx assistit minn avukat. Jidher li din id-dikjarazzjoni se tiġi kontestata.